merħba fil-riserva naturali ta' Simar fejn flimkien miegħi se nagħmlu fieldwork li huwa parti mis-sillabu tal-tielet sena tal-primarja fis-suġġett tal-istudji soċjali. Nixtieq nafżal lill-għalliema illi dan l-eżerċizzju huwa temporanju minħabba li bħalissa l-iskejjel huma magħluqin u meta l-qudiem l-iskejjel jerġgħu jiftħu bl-ebda mod m'għandu jieħu post iż-żjara li ssir fir-riservi naturali tas-Simar jew tal-Għadira. Riserva naturali hija post protett fil-kampanja illi jkun importanti għan-natura. Dan ifisser illi kull ma hemm fir-riserva naturali bħall-ambjent sabiħ li qegħdin naraw bħalissa, il-pjanti li jkbru fih u l-annimali li jgħixu fih ikunu kollha imħallsin mill-attivitajiet tal-bniedem li jistgħu jagħmlulhom xi ħsara. Mela ftakar li riserva naturali hija post protett kemm l-ambjent li hemm fih huwa protett kif ukoll il-ħlejja żgħar l-annimali u l-pjanti li jgħixu fih. Issa b'dan it-tarif tista' twieġeb l-ewwel mistoqsija. Barra r-riserva nsibu ambjent urban. Tad-triq, hemm id-djar, il-garaxijiet, il-bankina, karozzi sintendi. Huwa differenti ħafna dan l-ambjent li probabbilment inti tgħix fih mill-ambjent naturali illi insibu fir-riserva naturali tas-Simar. Qegħdin naraw issa l-ambjent naturali ġewwa s-Simar. F'mistoqsija tlieta nixtieqek timmarka dawk l-affarijiet illi nsibu f'ambjent naturali. Mistoqsija numru 3 hi waħda ħafifa u kull ma tittamel huwa li timmarka l-logo tal-aqda li tieħu ħsieb ir-riserva naturali tas-Simar. Dan il-logo der fil-bitu tal-video. Din hija l-bajja tax-xemxija illi r-riserva naturali tas-Simar qiegħda viċin ħafna tagħha. Issa f'dan it-tarif tista' twieġeb mistoqsija numru 4. Ix-xaħmet l-art huwa annimal selvaġġ għaliex jgħix mingħajr m'għandu bżonn l-għajnuna tal-bniedem. Is-serduq huwa annimal domestiku għaliex irid min jitimgħu u jieħu ħsiebu. Fis-Simar insibu biss annimali selvaġġi, dawk illi m'għandhomx bżonn għajnuna tal-bniedem. F'mistoqsija 5 immarka dawk l-annimali illi hu posthom fis-Simar. Mistoqsija 6 għandna checklist, hemm lista ta' imġibiet differenti illi meta tkun hawnhekk fis-Simar tista' tagħmel jew inkella għandek tevita li tagħmilhom biex ma tagħmilx ħsara. Kull ma tittamel timmarka very good dawk l-imġibiet li huma tajbin jaqblu hawnhekk u big cross dawk l-affarijiet l-imġibiet illi aħjar ma tagħmilhomx meta tkun hawnhekk jew fil-kampanja. F'mistoqsija numru 7 għandha 4 ismijiet ta' siġar u l-istampi tagħhom. Segwi l-4 shots li jmiss ħalli tkun tista' tqabbilhom. Din hija l-bruka jidru l-fjuri bojot u l-weraq żgħar tagħha. Din hija d-deru illi għandha ħafna weraq żgħir u rqiq u jidru wkoll il-fjuri illi fix-xitwa jiffurmaw frott irqiq aħmar illi mbagħad isir iswed meta jkun misjur. Din hija l-ħarruba qed naraw il-weraq tagħha u anke jidher il-miżwed illi ġo fih qiegħda tifforma ż-żerrija.
Din hija iż-żnuber u nistgħu naraw ukoll il-prinjol illi ġo fih qiegħda tifforma ż-żerrija. F'mistoqsija 8 ħa nitalmu nafu bejn siġra u arbux xell. Din hija siġra għaliex għandha zokk illi jogħla l fuq u li minnu joħorġu ħafna friħaj. Arbu xell huwa differenti mis-siġra għaliex ma jkollux zokk kif qegħdin naraw hawnhekk. Ikollha ħafna friħaj ħirġin mill-art tikber forma daqsxejn tonda bejn wieħed u ieħor u jkollha l-weraq folt. Issa f'mistoqsija 8 għandkom lista ta' pjanti u tridu timmarkaw jekk kull waħda minnhom hijiex siġra jew arbu xell. Ippruvawha. Iż-żnuber. Id-deru. Din hija l-ala ternu. Iż-żabbuġa tikber fuq zokk koħxon li jogħla l fuq u jinfiret f'ħafna friħaj differenti. U fl-aħħar l-eukaliptus. Issa se ndaħlek fil-ħajd biex nittawlu mit-tieqa. Ejja miegħi. Din hija d-dera sabiħa illi qegħdin naraw mill-ħajd. Issa f'mistoqsija numru 9 immarka dawk l-affarijiet illi qiegħed tara hawnhekk f'din il-veduta. Wasal il-ħin issa illi morru mixja żgħira fil-modija madwar is-simar. Aħna mixjin se ninnutaw il-fjuri differenti illi jibru hawnhekk. F'mistoqsija numru 10 immarkaw il-kuluri ta' dawn il-fjuri. Kien hemm xi kulur li ma sibtux? Issa ħankomplu l-mixja tagħna, però minflok lejn il-fjuri biss ħanħarsu lejn kull ħlejqa u dak li taraw immarkawh fil-kaxxa ta' mistoqsija numru 11.
ġejna fit-tmim dan il-fieldwork illi għamilna permezz tal-video illi BirdLife Malta qiegħda tipprovdilkom. Nittama illi bl-għajnuna tiegħi irnexxilkom timlew il-worksheet u nistedinkom biex il-qudiem meta tgħaddi din l-emerġenza ta' COVID-19 u r-riserva naturali tas-Simar terġa' tkun miftuħa, iżżuru dan il-post flimkien mal-ġenituri tagħkom. Kun miftuħa nhar ta' ħadd u hemm ħini toħra fost il-ġimgħa illi tistgħu issibuhom billi titlu fil-Facebook page ta' Simar.